تفل هنا تو على سالم مستاش هنا راح سالم piuttosto asir però significante hafna semaħ سالم ta' David mistoqsija u tweġiba لو بس عزم السوسية انبات واجبة في الكمبلمنت السالم قصيت مين يستا يرسيدي في التندة تيك مين يستا يامر فوق لول يام قدسة تيك داك اللي يمشي براحتيا ويهدم الحق يو يهدم الجستيزيا ويتكلم الفريتا في قلبه و ما يقصاص بلسينه لن أس يعمل الحزن للبروشمو تياو لن أس يلقى تمقديرة كونترا حبيبه داك اللي فاينيخ ويهد فيلي هو مستمر إزدا يونورا للداوك اللي بزوم السيد ويحلف بحسارة تيو النفسه ما ينبدلش ما يعطيش فلوسه بماش لن أسيه تشخيمة كونترا للنوشنتي بات يالا بويهدا سابيها من يعمل دال هويهج قط مسيكون امريات آمين ملا متى تكون مستيدا نانجحات u taf li ħatidħol f'daru. Għazim tibda tippjana x'taħodlu? Kif seġġib ruħek? Għamma ma ħsibx li taqbad tutella saqajk fuq is-sufan jew tmur taqbad tuffieħ mill-fruttiera tiegħu tiekol mingħajr permess. Mistieden, huwa mistieden. Mistieden huwa onorat vera, però hemm ċerta protokoll. Aktar u aktar ma jkun importanti il-bniedem li stiednek, għamin jekk ngħidu mistieden f'Buckingham Palace biex niltaqa ma' Karlu t-tielet, aktar u aktar tnoqgħod attent x'nilbes u nagħmel kollox kif suppost. Taħseb wara meta nkunu mistednin il-mistednin tal-mulej. Tas-salm huwa vera sabiħ, fis-sens illi jaf illi Alla jilqa' għandu n-nies. Però mhux il-kulħadd, mhux il-kulħadd. Infatt il-mistoqsija hija diretta ħafna qosit qed jgħidlu. Min jista jirresidi? Min jista joqot fit-tinda tijak? Min jista jidħol ġewa biex ikollu komunjoni miegħek biex titkellmu flimkien biex tiħdu pjaċir b'xulxin? Min jista jammar fuq l-għolja mqazza tijak? L-istampa hija waħda orientali fejn in-nies tal-vant kienu famużi l-lut, l-arab u l-bqija, kienu famużi ħafna. Meta jilqgħu jospitaw xi ħadd li jamlu l-ikla kbira u jamlu komdu. Pero xorta wahda hemm il-protokoll, speċjalment meta nitkellmu dwar is-sultan ta' Slatin. Li l-qan għandu rridu nkun nafu kif ħankunu mill-quwa fil-preżenza qaddisa tiegħu. Tas-salm allura jgħallimna x'jirrikjedi Alla minna il-mistednin tiegħu. Hija jagħtina deskrizzjoni tal-bniedem ġust. Alla jilqa' lill-bniedem ġust. Salm 14 issa dan ikkonsidrajni xi xhur ilu, ippreżentana r-ritratt tal-ħżiena, ħżiena li jagħmlu qatti abominevoli lil mulej jistkarrahom, li huma mħassrin, ma jfittxux il-Alla m'għandhomx il-biża tal-Alla quddiem għajnihom. Da issa salm 15 huwa l-kontra, huwa ritratt tal-bniedem ġust, tal-bniedem illi jimxi fil-modja tal-mulej. Se niftakru salm wieħed jgħidilna l-mulejja fil-modja tal-ġusti. Imma l-modija tal-ħżiena qatt tinġieb fix-xejn. Hawnhekk il-mitneb salvat huwa deskritt bħala persuna illi tesib ixxi integrità fl-imġiba tagħha, illi jaħdem is-salvazzjoni tiegħu bil-biża' u t-trejjed konxju u grat li l-Ispirtu Santu huwa operattiv qalbu. Pawlu qed jgħidilna aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u t-trejjed. Xi ħaġa totalment differenti minn aħdmu għas-salvazzjoni tagħkom. Is-salvazzjoni hija diġà tagħna, ma rridu naħdmuha issa. Rridu nikkoltivawha, rridu niżvolġuha fil-karattru kollu tagħna biex b'hekk il-trasformazzjoni li Alla beda fil-qlub tagħna aktar ma jmur, aktar issir evidenti, aktar issir ovvja għal ħadd ieħor. So ovvjament aħna bħala dixxipli ta' Ġesu nifhmu li r-raġuni li l-għala ngawdu l-mafra mingħand Alla, il-għala Alla ġustifikana, mhux minħabba xi opra
jew xi ħaġa li għamilna aħna da parti tagħna. Il-sakrifiċċju mitmum ta' Kristu huwa s-sakrifiċċju li fih aħna niftaħru u nserku ruħna li hemmhekk hemmhekk inkisbet il-maħfra tagħna u Ġesù illi meritali s-salvazzjoni eterna illi kisib li dħul jew aċċess fil-preżenza tagħha. Ġi tas-salm qiegħed jassumi illi l-bniedem huwa maħfur u allura darba maħfur iva. Issa għandu aċċess, għandu dħul, għandu l-istedina biex jersa lejn Alla u igawdi il-preżenza tiegħu. Il-Ġesù mela immeritalna s-salvazzjoni u aħna rċevejnija minn għandu bħala qotja. Bħala qotja b'xejn. Is-salvazzjoni hija l-favur tal-Alla għall ħanin illi wera kumpassjoni magħna. Rumani 6. Jgħidilna illi l-paga tad-dnub hija l-mewt, imma l-qotja b'xejn tal-Alla hija il-ħajja eterna permezz ta' sidna Ġesù Kristu. Dan aħna naffermawh u m'għandna ebda dubju dwaru. L-apostli ripetutament meta kellmu lin-nies qalulhom Pawlu pereżempju fil-Galatin 2 anke hawnhekk jitkellem u jfakkar il-Pietru illi aħna lut minn natura qed jgħidlu. Ġi aħna m'aħniex xi nies xellerati pagani illi vera konna fil-ħama tad-dnub. Aħna lut minn natura. U mhux midinbin mill-ġentili, u frattant nafu li l-bniedem mhux ġustifikat bl-opri tal-liġi. Ħafna nies hekk jaħsbu. Ħafna nies jaħsbu illi tipprova tagħmel it-tajjeb, tipprova ma topet il-ħadd u allura Alla għaliex m'għandux jilqak. Għaliex m'għandux jilqak bl-ospitalità tiegħu. Imma le, l-bniedem mhuwiex ġustifikat bl-opri tal-liġi. Imma biss permezz tal-fidi fi Kristu Ġesù. Dan huwa l-Evanġelju. L-Evanġelju fil-qosor ħafna, u qed jgħidilna illi l-ħarsa ta' ruħna s-serħan ħansibuh bil-fidi fi Kristu Ġesù. Għalhekk imqara aħna imminna fi Kristu Ġesù. Sabiex inkunu ġustifikati bil-fidi fi Kristu u mhux bl-opri tal-liġi, għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. Pawlu tliet darbiet jgħid mhux bli nagħmlu aħna u tliet darbiet jgħid imma bil-fidi fi Kristu Ġesù. Aħna niddependu fuqu appuntu biex il-ħtija u l-kundanna jitneħħew minn fuqna. Jitneħħew minn fuqna. Xtaqt naqra lkom għal darb'oħra il-ġrajja sabiħa fl-Avvanza l-Pellegrin. Meta dan il-Pellegrin tafu intom kellu din il-tabija enormi fuq spaltu li kienet qed tkiddu, kienet qiegħda tifilġu, tajjih bil-kemm se ta' jimxi biha. Issa kien propju minn din it-triq li l-imtaqqa l-Kristjan u allura għandu das-sens taħtija fih. Mexa pass maġġel mhux inqas b'diffikultà kbira minħabba fit-toqol li kien għadu qed iġor fuq daru. Hekk kompla jiġri sakemm wasal f'post li kien xi ftit tat-tela. U fil-quċċata kien hemm wieqaf salib. Finalment da wasal il biex inatatlu din l-istampa tal-Kalvarju. Kien hemm wieqaf salib u ftit il-bogħod taħtu s-fennet kien hemm qabar imħaffer fil-blat. Mela, fil-ħolma tiegħi rajt li hekk kif Kristjan wasal f'riġlejn is-salib, it-toqol li kien qed iġor inħall minn fuq spallejh. U waqa' minn fuq daru, beda jitgerbeb u baqa' sejjer, hekk sakemm spiċċa fil-bokka tal-qabar waqa' ġo fih u ma rajtux aktar. Tirrakkonta kif il-Kristjan inħeles mill-ħtija mid-dnubietu kollha. Hekk kif ra u taxxaq bis-salib ta' Kristu. Kien f'dan il-waqt li Kristjan ħassu kuntent u ħafif u b'qalb mimlija ferħ qal hawn huwa tani s-serħan bin-nikat tiegħu u l-ħajja bil-mewt tiegħu. Imbagħad waqaf għal fit-tħin, iħares u jistaġeb għax kienet tassew sorpriża għalih kif dik id-deher tas-salib serħitu mit-toqol tiegħu. Id-deher tas-salib. Għalhekk Ġesù jgħidilna duru lejja. Ejjew għandi u jien inserraħkom. Il-salvazzjoni tagħna
hija kwistjoni ta' grazzja. Tart il-ġimgħa l-oħra irċevejt il-paga jiena. Għalfejn taħsbu illi l-gvern bat li jittalja ammont fil-kont bankarju tiegħi? Għamli xi favur? Le, kontin nixar, inqunk mieni u mur nagħlem l-istudenti kif inhuwa l-obbligu tiegħi. Ma għamlix pjaċi bil-ħallasni, tani dak illi ħaqni. Issa l-mi jaħdem s-salarju mux kreditat li lu bħala favur, ovja, imma bħala obbligazzjoni. Jekk jiena naħdim lek, inti titħallasni, titpattili. Imma l-min ma jaħdimx għawni ja salvazzjoni, għawnu għal-Vanġelu. Il-min ma jaħdimx. Imma jafda f'dak li ġustifika lil-ħżiena. Dan il-Kristjan kien jaf bil-ħażen tiegħu kien qed iħossu, kien qed jifnih u bis-salib ħelles minnu. Il-min ma jaħdimx, imma jafda f'dak li ġustifika lil-ħżiena il-fidi tiegħu hija kreditata għall-ġustifikazzjoni tiegħu. Alla idawrilna l-ħarsa tagħna lejn Ġesù ibnu u hemmhekk insibu s-serħan tagħna. Dan il-Kristjan imbagħad jgħidilna li għalhekk reġa' ħares u baqa' jħares sakemm lejjun li kienu frasu bagħtu il-mijiet iċarxu ma' ħaddej beda jibki bil-ferħ. X'in ġralu hekk, x'in ħeles minn din it-tabija issa waqt li kien għadu qed iħares madwaru jibki, ara ġew ħdejh tliet tleqqiena, tliet anġli, selmulu hekk il-paċi miegħek qalulu. Hekk mela l-ewwel wieħed qallu d-nubietak maħfura. Iva meta ħarsu lis-salib. L-ewwel assigurazzjoni, l-ewwel ċertezza li nistgħu naffermaw ma' nfusna quddiem kulħadd għandna iva il-maħfra tad-nubiet. It-tieni Anġlu neħkilu minn fuq il-ħwejjeġ imċerċrin kollha u libsu tibdila ħwejjeġ natifa. Il-tindif li jġibilna d-dem ta' Kristu. U t-tielet wieħed għamillu marka fuq ġbinu taħ parċmina rrumblata b'siġil fuqha u qallu biex waqt li kien ikun jiġri iħares leha u biex jasal mal-bieb ta' belt is-sema jagħtihom hemm u hekk telu. Il-Kristjan huwa maħfur u issa mammar biex joġob il-Alla sa tmiem. Din il-ħajja u l-libertà illi tagħna Ġesù hija permezz tal-fidi biss. Permezz tal-fidi biss aħna nafdaw fih, emminna fih, mhux għax għamilna xi opra tajba aħna nfusna. Ħar pruva nagħmlu hekk biċċa xogħol. M'aħniex salvati bl-ubbidjenza tagħna, imma salvati biex nobdu. Il-Bibja tafferma l-ewwel parti u tafferma daqshekk ieħor it-tieni parti. M'aħniex salvati bl-ubbidjenza tagħna dik l-ewwel parti. Nemmnu għadin, m'aħniex salvati. Bebda obbidjenza jew kwalunkwe ħaġa nagħmlu aħna. It-tieni ħaġa, imma aħna salvati biex nobdu. Salvati biex nobdu. Fatt il-Kristjan nara kif baqa' dej jobdi jaqraf l-Iskrittura u jfittex li jobdija biħġaru. Dan huwa spjegat ma' kullum kien fl-Iskrittura. Efesin 2 pereżempju jgħidilna li aħna bil-grazzja salvati permezz tal-fidi fi Kristu. U da mhux minnkom infuskom. Mhux għax ridna, mhux għax konna ħja ma' ħadd ieħor, mhux għax urejna xi dispożizzjoni tajba jew xi xewqa. Da mhux minnkom infuskom, dan huwa għotja tal-Alla. Mhux bl-opri sabiex ħadd ma jiftaħar. Għax aħna hemm ilu issa ġej t-tieni parti mela. Li salvati mhux mill-opri, ma salvati biex nagħmlu l-opri. Salvati biex nobduh il-Alla. Aħna hemm ilu maħluqin fi Kristu Ġesù għall-opri tajba li Alla ipprepara minn qabel sabiex nimxu fihom. Il-fidil jingħaraf minn hemm ilu mela. Salvati bil-fidi biss, però il-fidi hija inviżibbli, il-fidi ma narawhiex vera jew la. Il-fidi hija dispożizzjoni fil-qalb. Int kif qed ħares lejn Ġesù qed titgħaxxaq fih, qed tiddependi fuqu, tal-affarijiet ma jidrux. Imma il-fidil jingħaraf minn hemm ilu, minn dak li nagħmlu, mill-azzjonijiet tagħna, minn diskorsna,
per esempio Tito 2, vers 14 dinna li ġesu, tali l-nifsu għalina sabiex jiftina minn kull illegalità, jew minn kull ħażen. U jippurifika li n-nifsu poplu bħala pussess tiegħu, poplu mħeġġeġ għall-opri tajba. Qegħdin taraw kull darba? Eh? Salvati bi Kristu biss, ma salvati biex namlu l-opri tajba. Walla David hawnhekk f'dan is-salm, sabiħ salm 15. Iridna niddistingu min huma l-membri vera tal-Knisja ta' Kristu. Min huma dawk illi jittu fil-preżenza tiegħu għax huma maħfura, għax huma mlibsa l-abjad, għax huma mill-qwejn minn Alla. Min huma dawn? Dak irid jaraf min huma l-membri vera u min huma l-membri ta' parsi. Għalhekk lill-mulej saqsih mulej jew sit min jista' jirresiedi fit-tinda tiegħek? Min jista' jgħammar fuq l-olja imqazza tiegħek? Unnotaw, l-olja imqazza tiegħek trid tkun qaddis, Alla għamilna qaddisin biex nitlu fil-preżenza tiegħu u nkunu mill-qwejn minnu. U allura David bil-gwida tal-Ispiritu Santu ovvjament jiddeskrivi il-kwalitajiet bażiċi ta' kull bniedem riġenerat, ta' kull bniedem imwieled mill-ġdid. Issa jekk issaqsi lil diversi nies, x'inhi l-evidenza ta' salvazzjoni? Tirċievi mixxela taħlita ta' tweġibiet. Hemm min jgħidlek illi l-evidenza inti ssalvat jew le hija titkellimx bl-ilsna. Toqgħod tagħmel bla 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 ħafna tgedwit bla doċċ u bla sens. U għalihom dak huwa evidenza li inti għandek l-Ispiritu Santu, ħafna Pentekostali. Dispjaċiri kolli ngħid, jemmnu hekk, per dik hija xi ħaġa li anke l-Mawmettani u l-Hindu jagħmluha. Li titkellem b'sillabi li ma jfissru xejn, letteralment ma jfisser xejn. U laqqas inti salvat għax tħossok emozzjonat. Ħafna nies jgħidu lek jirrakkontaw li ġisu meta kienu emozzjonati u bdew jibku u ħassew il-frifa ġirostonku tagħhom, ma jfissir dak daqshekk inti salvat. Jew għax tagħmet, wieħed tista' titgħammet seba' darbiet kuljum għal pjata ħajtek u l-aktar li jnexxilek tagħmel hija li żżomm il-ġilda ta' ġismek nadifa. Dak il-mammudijiet kollha. Il-mammudija ma salvakx. Il-mammudija hija nies salvati. Noqgħdu attenti. Lanqas ma inti salvat għax abbandunajt ir-reliġjon illi trabbejt fija. Kont kattolku ma għadekx. U sa tgħid li temmen fi Kristu ma jfissirx inti salvat dasek. Għax tgħid li temmen fi Kristu. Tgħid. Kulħadd kapaċi jgħid ħafna diskors bil-sienu. Lanqas ma inti salvat għax issa taf ħafna dottrina biblika. Taf ħafna l-Bibja, taf tikkwota bl-ammet. Anka x-xitan kapaċi kwota l-Bibja. U l-ġesu kwota ħkilu kemm il-darba. Ma jfisser xejn dak. Ja xi ħaġa tajba li tkun taf il-Bibja bl-ammet. Imma b'daqshekk biss m'intix ma tistax tkun ċert li inti salvat. L-evidenza inkonfutabbli, l-evidenza ċara inti salvat jew le hija temmiex l-Evanġelju. L-Evanġelju kif pritkat mill-apostli, illi aħna midinbin u kundannati mingħajr ebda tama, imma Alla qajjem qan ta' salvazzjoni fid-dar tal-qaddej tiegħu David, il-Ġesù ibnu stess, biex ikun is-sostitut illi jerfa' fuq il-ħtijiet tagħna sabiex aħna nkunu lliberati. Ġwanni fl-ewwel ittra tiegħu jgħid illi kull min jemmen illi Ġesù huwa l-Kristu, jiġifieri Ġesù ta' Nazaret. Dak il-bniedem li għex 2000 sen ilu b'ewwel ieħor f'Israel. Kull min jemmen li Ġesù huwa l-Messija għax Kristu dik li tfisser. Il-midluk tal-Alla. Dak mibgħut minn Alla, ikkummissjonat minnu biex ikun il-profeta li għaddilna l-kliem tal-ħajja, biex ikun is-sultan li jirrenja fuqna u jikkmandana u jidderġina u biex ikun ukoll l-qassis il-kbir li joffri sakrifiċċju għal-maħfra
ta' dnubietna. Kull min jemmen allura Ġesu għal Kristu, dan huwa mwilek minn Alla. U kull min iħobb lil min inissel, iħobb lil kull minu imwilek minnu. L-ewwel evidenza li qed jina Ġwanni, aħni x'imwelidin mill-ġdid hija nemmnux l-Evanġelju, u jekk nemmnu l-Evanġelju, x'se jiġri fina? Ħansiru attirati, ħansibu pjaċir gost fil-kumpanija ta' Kristjani oħrajn. Hemm issa sin importanti li tmur knisja u żgur jew importanti. Bekk tkun qed turi fejn hija x-xeħta ta' qalbek qed tagħmilha maċ-ċittadini tas-saltna. Ġwanni ikompli jgħid fil-ittra tiegħu li dan huwa l-kmandament tal-Alla illi nemmnu f'isem Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu li xulxin bħalma tagħna l-kmandament. Qed intaraw? Nemnu u nħobbu. Nemnu l-ewwel meta aħna nirrikorru għan Ġesu, Ġesu mhux biss jaħfrinna, imma jgħidilna wkoll mur u la titnibx aktar. Maħfur imma titnibx aktar. Nemnu f'isem Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin bħalma tagħna l-kmandament. U min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla jammar fih. U b'dan nafu li jammar fina mill-Ispirtu li tagħna. Jekk taqra Salm 15 għal darb'oħra, tibda tinduna illi min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar m'Alla. Min ħajidħol fit-tinda tiegħu? Min ħajammar fuq l-għolja mqazza tiegħu? Dawk illi iżommu il-kmandamenti tiegħu. Dan nafu li huwa jammar fina mill-Ispirtu li tagħna. L-Ispirtu Santu mod li lna apposta biex jagħmilna xebħ ma' Kristu. Biex jagħmilna imitaturi tiegħu. Mela importanti illi nuru b'mod progressiv il-mark tal-grazzja. Ir-riżultat tal-ħidma tal-Ispirtu Santu fina, illi għaliex la darbu għal residenti fina, allura bil-fors jidher il-frott tiegħu. Fejn hemm l-Ispirtu Santu operattiv ma jistax jonqos illi ħajġib bidla fil-karattru ta' dak li jkun. Dik il-bidla mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-aġeb. Dassalm qed jistedilna allura biex nieqfu u nagħmlu eżaminazzjoni onesta ta' nfusna. Aħniex qegħdin naraw dik il-maturità u dak l-avvanz etiku fil-ħajja tagħna. Aħniex attirati lejn il-liġi tal-Alla. Toġobniex biex insawru ħajjitna fuq il-prinċipji tagħha. L-ewwel Ġwanni wkoll jgħidilna jekk tafu li Alla huwa ġust, tafu wkoll li kull min jipprattika l-ġustizzja huwa mwielet minnu. Kull min jipprattika l-ġustizzja. Mhix xi ħaġa ta' darba jew meta jfettilek meta għandek ħabtit, imma hija r-regola ta' ħajtek tipprattika l-ġustizzja. Aktar tard ikompli jgħid kull min mwielet minn Alla ma jipprattikax it-tnub. Għax iż-żerja tiegħu tibqa' fih u ma jistax ikompli jitneb qabel kienet l-istil ta' ħajjitna, vera, konna qegħdin bl-addoġġ mingħajr ma ninkwetaw xejn mis-salam. Ma jkomplix jitneb għax huwa mwielet minn Alla. B'dan huma murija it-tfal tal-Alla u t-tfal tax-xitan. Ġwanni għandu f'moħħu żewġ kategoriji tan-nies, it-tfal tal-Alla u t-tfal tax-xitan. Mhux kulħadd ħallata ballata, iva qegħdin f'dinja waħda. Pero jekk ikollna naqsmu id-dinja f'żewġ kampijiet mhux fil-punent u l-vant. U laqas is-suwed u l-bojot. U laqas is-sinjurija u l-fqar. U laqas in-nazzjonalisti u l-laburisti mhux hekk naqsam id-dinja. Dak li huma mulli tal-Alla u dak li huma qulijiet ix-xitan. U kif jingħarfu kull min ma jipprattikax il-ġustizzja mhuwiex minn Alla. Kull min ma jipprattikax il-ġustizzja jista' mhux jikklejmja u jista' mhux jgħid u jiftaħar. Jekk ma tipprattikax il-ġustizzja fid-dawl tal-kmandamenti tal-Alla, m'intix imwielek minn Alla. Fuq l-awtorità tal-Apostlu Ġwanni, lanqas ukoll jgħid lanqas minn ma jħobbx il-ħuh.
Skont David, allura, is-sinċerità fil-qalb, l-ubbidjenza li ġiet alla l-integrità f'ħajti, il-diskors imrażżan, diskors ta' edifikazzjoni illi jgħinħat ieħor, azzjoni ta' mħabba, dawn l-affarijiet jindikaw li ta' bil-ħaq ninsabu fit-triq id-dejja. Jekk Ġesu jsejjilha t-triq id-dejja, jew inkella li qiegħed nammar fuq l-għolja mqazza tiegħu. Illi jiena iva għandi din il-komunjoni malla. Jekk ngħidu illi aħna fit-dawl li aħna nafuh il-lalla, imma mbagħad nimxu fit-tlam, il-claim tagħna ma tfisser xejn. David, hawnhekk jagħtina ritratt rappreżentattiv jew tipiku tal-bniedem ġust. Kif jingħaraf? Jew kemm nara li n-nifsi f'dan ir-ritratt illi tagħna, ja? Il-bniedem aċċettabbli għal Alla jingħaraf għaliex huwa fidil, huwa ġust fejn ilu, huwa rett f'diskorsu, huwa sewwa fl-attitudni mentali tiegħu kif jaħsibha il-mentalità tiegħu, ja? Fir-relazzjoni ċierqa mal-proxmu. Ħanabdu waħda. L-ewwel qed vers 3 jgħidilna illi u ma jqassas bil-sienu, lanqas jagħmel il-ħażen mal-proxmu tiegħu. Il-ħażen li sikwiet isir kontra l-proxmu huwa bil-sien vera ewla. Inweġġaw u nimma lafamaw bil-sien li qattaw il xulxin, infiru xulxin, weġġaw il xulxin. David qed jgħid, trid tkun taf intix tikkonformax ma dal-protokoll biex tidħol tammar ma' Alla fuq l-għolja mqazza tiegħu. Ara l-sienek x'tip ta' diskors joħroġ minn ħalqek. Kemm hawn nies li jippretendu li huma Kristjan u jsafsfu kontra ħadd ieħor, jivvintaw lajjiet kontra ħadd ieħor, jasaġeraw. Il-verità għalihom hija biċċa plastasin li tista' tgħawwiġha u tilabbija kif trid int. David qed jgħidilna le. Il-wieħed jisraq li sem tajb ta' ħadd ieħor. Illi qasqas kontrih minn wara daru dak huwa xejn li f'beżzieħ. Beżzieħ. Ipokritu. Ġa gwija sabi xejdinna fl-ittra tiegħu. Jekk xi ħadd jidhirlu li huwa reliġjuż u frattant ma jliġġimx insienu, imma jinganna l-qalbu stess ir-reliġjon ta' dan hija firħa. Hija battala. Bħal dik il-ġellewża taqsama minnek ħadd jikolli da u siba minn għalija koħ jgħidula, tkun vojta. Tkun vojta. Għandha l-apparenza li hija tajba biex xin tiftaq is-siba vojta. U hekk hu il-bidem religjuż. By the way, illi aħna religjużi, u żgur li aħna religjużi, għaw din ix-xnija illi aħna maħniex religjużi. Aħna li żed nies religjużi taħt il-kappa tax-xemx. Religjuż tfisser marbut malla. Marbut malla. Irridu għadik ir-rabta. U rridu nsaħħuha. Għax hemm discernement l-aħwa. U ġabu jużaw f'dan is-sens jekk inti jidhirlek li inti religjuż, ġi għandek din relazzjoni malla. Imma mbagħad ma trażdanx insienek, dik ir-reġjon tiegħek hija daħna. Mhux tal meta tiswa xejn, hija dannu għalik. David seta' jsemmi l-obbligi reliġjużi li kien għamlu fi żmienhom li jresqu l-ħrief u l-oġiela biex joffruhom sakrifiċċju, però f'dan ritratt ma jsemmix hemm hekk, vera? Ma jsemmix hemm. Ħafna nies qishom jiffissaw fuq ir-ritwal u ċ-ċeremonji nistgħu nagħmlu u nattendu għal dak ċ-ċeremonji il-mul ġurnata pur ġissjonijiet u x'jivvintaw, vera. Le, hija kwistjoni tal-qalb. Il-qalb, David, għawek intwerilu illi għal-prattika ta' qalb onesta. Ta' qalb onesta, qalb illi hija onorabli, qalb ta' integrità qudiem Alla u mal-proxmu tagħha. Dal-kwali il-kwalitajiet juru kif inhu l-bniedem mil-qugħ fil-preżenza tal-Alla. Bat anke vers 4 jgħidilna minu min jammar fuq l-għolja mqazza tiegħek u jwieġeb dak li fajneħ wieħed vili huwa mistmer iżda jonora l dawk li jibżgħu mis-sit. Kif qed inħarsu lil nies oħra? Lil nies midaja pereżempju.
jew l-nies b'saħtas u immorali nitbismulhom, napprovawhom, nagħmluha magħhom bħalli kieku xejn. Kisan wieħed jgħidilna ħin huwa l-bniedem li ma jimxix fil-modja taż-żebbliħa. Lanqas joqgħod fejn joqogħdu ż-żebbliħa ma laqas u laqas ipoġġi mal-medimbin, imma l-għaxqa tiegħu hija fil-liġi tal-mulej. Ir-rabtiet tagħna mal-proxmu ma' min ħobbu nagħmluha jikxfu ħafna dwar nfusna. Jekk inti aktar tippreferi b'regola ġenerali illi tissieħab ma' ħbiebek biex taraw logħba futbol jew kwalunkwe ħaġa oħra tkun xi tkun, aktarx milli tingħaqad maħutek biex tfaħħar lill-Alla u titolbu u titgħallem minn kelmtu bħala regola ġenerali. Dafet jgħidilna illi l-bniedem illi jidħol bħala mistieden u d-dim Alla huwa dawk li jibżaw mis-sit. Dawk li Alla lihom huwa d-dawl tagħhom kull mument ta' ħajjithom minn ġurnata l-oħra. Ġwann ukoll jgħidilek aħna ngħidu li għandna xirka m'Alla, għandna ħbiberija m'Alla u frattant nimxu fit-tlam inkun qegħdin niktbu u ma nippratikawx il-verità. Ma jekk nimxu fid-dawl, u David qed jgħidilna f'Psalm 15 kif nimxu fid-dawl. Alla huwa dawl biex aħna nidlu fil-preżenza tiegħu li nkunu dawl bħalu, dawl li rċivejna minn għandu. Jekk nimxu fid-dawl bħal ma huwa nnifsu fid-dawl, għandna xirka ma' xulxin. U d-dem ta' Ġesu Kristu ibnu jippurifikana minn kull dnub. Vers 5 mbagħad jgħid ikompli jiddeskrivi l-bniedem mill-qogħ quddiem Alla. Huwa dak li ma jagħtix flusu bimax lanqas jieħu tixħima kontra l-innoċenti. Fi kliem ieħor, dal-bniedem huwa għaqli u jaf kif juża flusu. Il-flus ukoll huma deċiżivi u jikxfuna fejn ninsabu spiritwalment. Tgħid il-flus iva. Forsi toħorġu sorpriżi kemm Ġesu għallem fuq il-flus kif nużaw tajb u mhux hu biss. Il-flus illi bihom nuru x'napprezzaw l-aktar għax bil-flus tista' takkwista affarijiet. Fiex qed tinvestihom flusek? Jew kif qed tiddobbhom bit-tixħim? B'impjieg disonest, il-flus jikxu ħafna. L-imħabba għal-flus, jafżan l-Apostlu Pawlu, hija erq għal kull tip ta' ħażen. Vers 5 mbagħad jagħlaq billi jgħidilna din il-weda tant sinifikanti. Min jagħmel dal-ħwejjeġ qatt mhu ħajkun imrijed. Iva, is-sigurtà, l-assigurazzjoni tagħna. Li aħna mill-qwem minn Alla u mhux biss daħħalna fil-preżenza tiegħu imma iwiet li jżomna fil-preżenza tiegħu. Min jagħmel dal-ħwejjeġ? Alla jaħfrinna ta' bil-ħaq, ma jaħfrinna biex ikollna l-biża tiegħu. Il-maħfra tiegħu mhijiex irħisa, il-maħfra tiegħu mhijiex ċip, il-maħfra tiegħu għandha timbutana biex iva mhux biss insiru naħfru aħna wkoll minn dik l-abbondanza tal-maħfra li tagħna, imma wkoll li nsiru nixbku lill-Alla bħala ulied maħbubin tiegħu. Richard Baxter, pastor ta' 300 sen ilu, darba qal dil-ħajja mhijiex maħsuba biex tkun il-post tal-perfezzjoni tagħna, iżda il-preparazzjoni għalija. U sa' mistax qed jgħidilna tridu tkunu preparati biex titilgħu fuq l-għolja mqazzat Alla biex finalment ma l-aħħar nifsen jieħdu Alla jilqana fil-preżenza tiegħu. Baxter jgħidilna dil-ħajja mhix maħsuba biex tkun il-post tal-perfezzjoni tagħha, ma sox nippretendi nixtieq li nkun perfett. Imma ħajna xina, le. Imma qis li tkun fid-direzzjoni tajba. Qis li tkun orjentat l-sema
Palma għal Ġesu fitxu l-ewwel is-saltna ta' smewwiet u lajxin ġust qudiemu. Il-nies mitlufa għandhom l-aġenda tagħhom u għandhom l-ambizzjoni tagħhom u ma jfux jagħmlu aħjar milli jagħmlu. Il-Kristjan suppost jaf aħjar. Kristjan jaf illi Alla qed jippreparah għal ħajja superjuri, ħajja wis aħjar minn din. U kif ħankun naf kif nista' inserraħ rasi illi miexi lejn dik il-ħajja beata fil-preżenza tal-Alla? Min kif qed inġib ruħi, min kif qed jaffettwani l-Evanġelju minn ġurnata l-oħra. Mela, fil-qosor, ħajja qaddisa hija l-aqwa prova ta' salvazzjoni. L-aqwa prova ta' salvazzjoni hija inti xtejx ħajja qaddisa kif jgħidilna David f'Salm 15. Jiġifieri, li nkunu mill-qwejn minn Alla, jgħidu nibdew bil-fidi, inkompluha bil-fidi, intemmuha bil-fidi fis-Salvatur. Mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Mhux biss ħafrinna, imma tagħna wkoll l-Ispirtu Santu tiegħu jammar fil-qlub tagħna biex bih inkunu kapaċi nobduh. Ġesu qalilna intom issejħu li m'għallem u sit u sewwa tagħmlu għax hekk jien. U allura ikomplejtin għalli mela allura bħalma kmandajtkom jien hekk imiskom tagħmlu ma xulxin. Illi wieħed it-tixxiplu isir jixbaħ lill-mallem tiegħu. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħidilna kull min umwielet minn Alla jelba lid-dinja. Id-dinja bil-pressjoni tagħha u bil-trappoli tagħha bis-seduzzjoni tagħha imma nelbu għad-dinja. Kull min wieled minn Alla jgħelb id-dinja. U dinja l-vittorja li jgħelbet id-dinja. Il-fidi tagħna. Il-fidi tagħna f'min? Ovvjament, il-fidi tagħna f'Alla Trinità. Alla Trinità illi l-fiduċja tagħna hija fih u fih biss. Hekk kif aħna l-qalb tagħna tiddawwa lejh Alla qed jgħinna aspirazzjonijiet u xewqat għall-Qdusija biex nersqu aktar lejh. Biex ngawduh aktar anke minn issa. Mela dil-fidi kif qal l-Apostlu Pawlu topera bl-imħabba. Fidi li topera bl-imħabba. Mhux fidi intellettwali tal-moħħ smajt xi ħaġa u daqshekk. Imma fidi ħawtiela u produttiva. Fidi li tagħmlek tixbaħ il-dar ritratt li għatina David tal-mistieden tal-mulej. Ta' dak li jidħol fil-preżenza tiegħu. Maħbubin, ħabbu xulxin jgħidilna Ġwanni għax l-imħabba hija minn Alla u kull min iħobb u għamilet minn Alla u jaf lill-Alla. Salm 15 u appropjament meta issaqsi kif inħobb għax għallu mħabba. U Alla ħajilqa l dawk li għarfu l-imħabba tiegħu li l-qawa fil-qlubhom. Salm 15 huwa t-tweġiba. Jalla l-Ispirtu tal-Alla ikompli għatina. Nuqqas ta' serħan ħanajtek. Li ikompli għatina aktar aċċ, aktar ġuħ għal-ġustizja. Aktar aspirazzjonijiet għal-Qdusija. Għax bekk aktar maħna noqorbu li Alla, aktar nkunu assigurati li jifa. Alla jafna. Alla jafni bismi, Alla jafni, Alla xtrani għal-ħin nifsu. U Alla kisibni għażmien u għall-eternità.